Għal darbohra, aktar kmin illum, il-Partit Laburista sebaħ ma' n-nies fuq il-Monti fil-lokalità ta' Birkirkara, fejn Marti il-Prim-Ministru, Dr. Lidja Bela, u koll kienet prezenti biex tkun viċin n-nies. Prezenti u koll, kien hemm numru ta' uffiċjali mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, deputati u kandidati laburisti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali, li ltaqgħu ma' n-nies li nsertaw jagħmlu l-qadi tagħhom. Dan kollu qed isir bħala parti mill-kampanja Is-Saħħa lil Maltin li tasal fit-tmiem għall-ħamis. Din kienet opportunità oħra biex ir-residenti jiltaqgħu u jiddiskutu ma' membri tal-Partit Laburista dak kollu li jolqothom fil-ħajja. F'kumment ma' News, Dr. Bela riflettiet fuq is-suċċess ta' din il-kampanja u appellat biex kull min għadu ma ġabalx il-vot jagħmel dan u nhar is-Sibt li ġej jaqdi dmiru biex inqawwu u nsaħħu l-fiduċja fil-Partit Laburista. Qed niġu sa fit-tmiem lejla ħarġranet ta' din il-kampanja sabiħa is-saħħa lil Maltin fejn ħaditna f'kull lokalità. Kull raħal f'kull belt u konna viċin in-nies. Illum qegħdin hawnhekk ġewwa Birkirkara, l-appell tiegħi huwa biex in-nies dawk li għadhom ma ġabrux il-vot imorru jiġbru il-vot ħalli nhar is-Sibt nimbagħtu messaġġ b'saħħtu favur Gvern Laburista u nuru l-apprezzament tagħna ta' dak kollu li sar u ta' dak ukoll li qatt irid isir. Ejjew inkomplu ninaqdu fl-imkien ħalli nagħtu is-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin.